Żewġ ministri tal-gvern u 6 membri parlamentari ma preżentawx id-dħul tagħhom għas-sena 2021 dan fil-waqt il-Prim Ministru ddikjara 65,000 euro f'salarju u 374,000 euro bħala tfaddil. Fid-dikjarazzjonijiet tal-assi kien hemm dettalji oħra li ma natawx bil-Prim Ministru għadu qed jaħbi d-dikjarazzjonijiet tat-taxxa. Il-ħadd l-editorjal tal-Malta Today taħarsa lejn nuqqas ta' trasparenza fid-dikjarazzjonijiet tal-assi li preżentaw qatt ta' membri tal-gvern ħafna minnhom b'dettalji nieqsa. Issemma pereżempju kif Andy Allul qal li għandu cabin cruiser b'sem ma' xi persuna oħra dan fil-waqt li qabela lanqas iddikjara li għandu wkoll dajsa xi ħaġa li llum kulħadd jaf li għandu. Il-Gazzetta Malta Today qalet li għalkemm saru riformi il-Kummissarju tal-Standards ma tantx għandu saħħa li jimponi miżuri biex il-membri tal-Parlament ikunu vera trasparenti dan apparti il-fatt li għandek l-aġir tal-Prim Ministru Robert Abela illi ma tantx qed jgħin biex jagħti eżempju l sħabu biex dawn jiddikjaraw tassew id-dħul tagħhom. Il-Gazzetta qalet li fl-aħħar 9 snin kważi ma saret l-ebda bidla li kienet imweda f'dan l-aspett, anzi is-sitwazzjoni gravat. L-editorjal qalaq billi qal li hemm bosta loopholes fis-sistema u li dawn jeħtieġ li jiġu indirizzati u rranġati. L-interess huwa fuq kollox tal-gvern li jagħmel dan sakemm il-gvern Laburista ma jridx li din l-attitudni tissokta u jkompli jaħbi mill-poplu.